Numru ta' bdiewa jinsabu rabjati jekk kif għaldar boħra il-gvern iddeċida li jeqret aktar eliqi b'riżultat li skont dawn il-bdiewa huma se jispiċċaw litteralment bla xogħol. Il-kwistjoni hija dwar proġett tal-waste surf fiż-żona tal-Matab. Skont il-gazzetta tal-gvern l-ammont ta' raba li ser tinsteraq għal dan il-proġett se tkun ta' 226 tomna jew 254,144 metru kwadru, zona li kbira daqs 35 ground tal-futbol. Net News iltaqa' mal-bdiewa li jinsabu ferm irrabjati b'din is-sitwazzjoni u ma qalulna li jinsabu mħassba l-fatt li l-art li se tittieħed fiha blat qawwi u dan minn flok intgħażlet art differenti bi blat inqas prestiġjuż. Il-bdiewa dawruna mal-akwanti u wieħed seta' jinnota l-mijiet ta' siġar li ser jitqaxxtu inkluż dawk tal-ħarrub. Dan apparti li ilhom jinħadmu għal tliet ġenerazzjonijiet sħaħ li se jinqerdu għal kollox. Huma saru jafu b'dak li għaddej wara avviż mill-Waste Surf li sabuħ imwaħħal mal-liqi tagħhom fejn il-gvern se jkun qed jieħu aktar art biex tiġi estiża l-landfill. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għas-self-employed negozji saru l-bidja Edwin Vassallo stqar li dan huwa frott il-falliment tal-gvern li naqas milli jibni l-inċenerator ta' Niskart. Huwa saħaq li din hija daqqa ta' ħarta oħra għall-bdiewa għall-komunitajiet tan-Naxxar, tal-Gargur, tal-Matab u ta' Baħar iċ-Ċaqq. U fuq kollox daqqa ta' ħarta oħra għall-pajjiż.